Meta kien qed iwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti barra l-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru qal li l-vera attakki fuq l-istituzzjonijiet ġejjin fosthom mill-kap tal-Oppożizzjoni li mar quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija sabiex jintimida l-aġir tal-Kummissarju tal-Pulizija. Jekk ħassemmili fuq attakki, bil-forsi kolli ngħid illi l-attakki vera u propji jiġu minn dawk fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni li jmur quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija biex iżeblaħ jew jintimida jew jikkundizzjona l-aġir tal-Kummissarju tal-Pulizija. Jiġu minn dawk illi kontinwament għal kull deċiżjoni li tieħu l-Avukat Ġenerali jattakkaw b'mod frontali. Dr. Abela semma wkoll attakki minn deputati nazzjonalisti bħal dawk ta' Jason Azzopardi li jagħmel minn kollox sabiex jikkundizzjona deċiżjoni tal-qorti. Semmi l-aġir mbagħad tad-deputat Jason Azzopardi illi jagħmel l-iktar ħaġa li jien nara skandaluża anke bħala avukat illi immedjatament qabel kien jaf illi imħallef se jagħti digriet u jekk ħass li kellu konflitt ta' interess kellu rimedju sempliċi illi jirrikużah bil-mezzi legali illi tipprovdi l-liġi m'għamilx hekk, mar quddiem is-social media ra xivvinta fuqu biex propju jikkundizzjona deċiżjoni ta' Qorti Superjuri. Dawn huma l-vera attakki u aħna rejna li bil-kontra aħna nemmnu fl-istituzzjonijiet. U jwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti l-Prim Ministru saħaq li dan il-Gvern kien l-aktar wieħed li ta' riżorsi lill-istituzzjonijiet Maltin sabiex ikunu jistgħu jaħdmu. Dal-Gvern minn Jannar tal-2020 kien l-aktar wieħed tul is-snin illi ta' riżorsi lill-istituzzjonijiet attrezzhom sabiex ikunu jistgħu jaħdmu u ħallihom jagħmlu xogħol bl-aktar mod liberu. Naturalment l-unika ħaġa li stennejna kienet u għadnet nistennew kif naturalment huwa mistenni f'soċjetà demokratika li hija mibnija fuq is-saltna ta' dritt illi kull istituzzjoni f'pajjiżna taqdi biss ir-rett ta' amministrazzjoni tal-ġustizzja u ebda ieħor.